Lura fl-studios, inkomplu b'xandira diretta, Xejk Television, il-programm L-Għodwa t-Tajba, ta' qabel tal-aħħar għadha l-aħħar programm f'din l-iskeda. U allura nwaslulkom l-aħħar ftit intervisti. Fil-fatt wasalna l-aħħar 4 intervisti b'kollox u bi pjaċir nilqa' magħna fl-istudio issa l-Sur Joseph Stafrace illi qiegħed hawnhekk jirrappreżenta l-Malta Guide Dogs Foundation. L-Għodwa t-Tajba, Joseph. L-Għodwa t-Tajba lilek u l-ispettaturi kollha ta' Xejk. Grazzi tal-li sibt il-ħin tiġi magħna llum. Aħna maħniex nilqgħu lilek biss fil-fatt, qiegħed ma' xi ħadd ieħor u x'hekk. Miegħi hawn illum Toby, il-guide dog tiegħi. Ilu miegħi madwar sena. Qablu kelli wieħed ieħor. Toby qed naraw hemmhekk, relax. Bħalissa. Jismu Mazzi. Infatti illum Mazzi għandu il-birthday, għandu 14. Li kellek qabel. Għandu ħaj, għandu b'saħħtu, illum bħala pet. U għal-ħajja tkompli ġvera. U sena ilu mors għalija u ġibt Toby. L-għonet, ħanitfaw l-affarijiet f'perspettiva. Jena lilek ili nafli daqxej, mux ħażin, kombinazzjoni l-lumet niltaqgħu għax l-intervista ħadu ħsibha l-kollegi tiegħi. Jena niftakrek semmejna ċess l-ewwel lura fi żmien persuna li dejjem sibt isek affarijiet oħra x'tagħmel u niftakrek ukoll kont wieħed miċ-champions lokali ta' ċess. U x'hekk. Kien żmien daqsxejn mhux ħażin u ilu daqsxejn. Żmien għaddi żmien ħobti. Ma tniżżar imma. Ma senjan tajjeb li għadna ħajjin u għadna x'nagħmlu dak kien madwar 27 sena ilu. Meta kont mort ta' Junior Champion għandnet darbiet. Kien esperjenza interessanti u dejjem nemmen fil-ħajja dejjem tesperimenta u tara x'tista' tagħmel. Ma trix toqgħod toħlom innum biss, imma toħlom ukoll għal-għada u għal-futur. Vera, vera. Min niftakarni kon żgħir kont impressjonani għax iċ-ċess dejjem pruvajt naqbada jien, però minni tant insibha komplikata li mbagħad nibda titil paċenzja għaliha u titil ħsieb li jiena forsi mbagħad daqsxejn hemmhekk. Joseph, il-guide dog jgħinek jagħmel differenza fil-ħajja tiegħek u kif? Jiena infatti mort għattinu wieħed, u ġvera, għanix nemmen li biddenna ħajti. L-lum infatti għaddi kent gwina, nista noħroċ, nista mur passagġati, ta' kif, għaddi meeting, nista naqbad il-kelb u mur, jifiri il-ħajja tijaj, imbidden. Mux dik bis, ma u koll għaddi kumpanija sabiħa. Il-kelb u naqwa ħabib tal-bniedem, tajjeb, kien għandi t-nejn, nħuġ tiklib, xorta s-sib il-ħin, għalijom t-nejn, tajjeb, u għamil l-ħajja tijaj differenti. Kif jgħinek, għat s-semmi li ħriċ timxi? Let's say, fil-weekend, kondi zjeħħina fuq dejja, għamlu passagġata. Sens li jekk għamlu nimxi, tajjeb, il-kelb, il-rowl tal-kelb huwa li miġu fuq bankina, tajjeb, u hemm xi karozza ħajjaf. Allura jiena fuq il-bankina parkjata, jew hemm xi dazbin, jew xi siġra għaw xitla edha fin-nofs, jew xi ħadd ħalla xi ħaġa. Allura lili qed joffrili il-peace of mind ta' kif li hemm xi ħadd qed jgħinni biex inkun iktar safe. Jew marru passeggiata xwiet, tajjeb, jażel l-aħjar triqa minn fejn jista' jgħaddi hu u mbagħad ngħaddina. Hawnhekk importanti Rodrik li kemm importanti n-nies meta jaraw kelb gwida ma jmissuhx. Fil-fatt kont se nsaqsik dwar għadi jekk tippermettili. Joseph, fejn ngħidu jiena ltqajt miegħek, sewwa ltqajna x'imkien, insomma u niġi nkellmek. Issa naħseb differenza jekk jiena naf hekk x'walla il-kelb forsi ikun drani għax niltaqgħu ta' spiss. Però ngħidu li aħna ma nafux il-xulxin ltqajna fit-triq. U jiena mort mill-ewwel biex immelles il-kelb għax ifhimni, għand il-kelb gustus, qed nagħmilhu bl-annimali bla ma trid isek tagħmel dik il-mossa. L-aħjar ma tagħmilix. L-aħjar ma tagħmilix għaliex il-kelb dejjem jibqa' iffokat
fuq situ. Jistenna l-ordnijiet ta' situ. Għaliex il-kelb mhuwiex GPS, ngħidu ħammorru klisja, jew ħammorru nixtru. Il-ħin kollu jistenna l-ordnijiet minn għandi. Sejret noħroġ minn hawn. Tajjeb, nqumu u ngħidu go. Il-kelb jistenna l-go. Anzi, mhix dik biss, ngħidlu left, right. Ta' kif? Find the curb, il-bankina. Jifieri jew naqsam fuq xi zebra u qed napproċċja iż-żebra, ngħidlu żebra. Il-klieb psikoloġija tagħhom ma tix tużalhom ħafna kliem, inqas ma tużalhom kliem. Ta' kif? Aħjar tajdu kam, minn flok tajdu kam now. Kelma waħda? Kelma waħda u jifhimha l-kelb. Ta' min jgħid li kelb gajdok jieħu sentej biex ikun lest. Il-proċess ta' training jibda bik, Jose, ġinti tkun miegħu fil-proċess ta' training jew? No, inti bażikament il-fundazzjoni li tagħmel l-ewwel il-persuna għama jew nieqes minn dawn qed nagħmel differenza hawnhekk. Għax ħafna nies jitħawdu jgħidu x'ngħidu għama jew nieqes minn dawn. Il-każ tiegħi jiena persuna għama, jiġifieri ma nara xejn. Nieqes minn dawn jista' jkun li jara minn hawn saħdek jew inqas. Tajjeb, ġifieri importanti wkoll nispjegawha. Nibda nitgħallem nuża l-baston abjad. Tajjeb, il-baston abjad huwa l-ewwel ċavetta biex persuna tmur għal-kelb gwida. Għaliex permezz tal-baston l-abjad il-persuna jitgħallem it-triq minn A għal B, minn B għal C. Tajjeb, il-baston l-abjad jagħti l-indipendenza. Il-persuna titlaq minn dar tagħha, tmur tixxi, tkompli l-edukazzjoni, tmur għax-xogħol. Jiġifieri huwa l-ewwel ċavetta. Issa, jekk jara jixtieq imur għall-kelb, dik huwa plus. It-tnejn fihom il-żvantaġġi u l-vantaġġi. Il-vantaġġ tal-baston l-abjad tagħlqu mort id-dar u m'għandekx tagħmel. Il-kelb gwida għandek l-obbligu li inti toħsibu, toħorġu financial ukoll għaliex miżżomm kelb gwida bejwet u ieħor trid 70 euro fix-xahar. Jiġifieri skont l-individu il-lifestyle tiegħu ta' kif jekk għandek persuna ma tantx huwa busy jista' jgħidlek jiena bil-bastun qed ninqeda. Imma hawn min jgħidlek bħali il-kelb gwida huwa importanti. Tul il-proċess ta' training semmejt kliem, ġifieri il-kelb jiġi trejnjat għalik, għal Joseph? No, mela, bażikament li jibda jgħidu. Il-kelb jibda minn papi ta' 8 ġimgħat. Meta jinqata mal-om u jibda il-basic ngħidulu aħna, sit, down, come, stay, heel, biex jimxi ma' ġembek. U ma jisuq ta' sena u xarejn isir assessment u naraw it-temperament tal-kelb. Ta' kif, għax jista' jkun li kollu xi issues il-kelb. Per eżempju ngħidulu ikun xaj, ikun jibża per eżempju. Ta' kif, inti il-kelb konfidenti. Il-kelb ċert minnu nnifsu. Mis-sens ma jrix per eżempju meta jara qattusa jinxita ruħu. Ta' kif, jekk inti ma jirnexxex taħħielu jista' jkun hija problema. Ġifieri Joseph qed tgħidli mhux kull kelb huwa forsi adattat skont it-temperament tiegħu jew tagħha adattat għal dan ir-rwol. Ekku, mhux kull kelb, infatti r-rata minn 10 tiklieb 4 jgħaddu. Lallu. Hija ħafna baxxa. Għaliex inti hawnhekk mhux qed inħarsu l-kwantità imma l-kwalità. Tagħmel jgħid li l-mont ta' guidedogs tagħti il-klieb gwida f'xejna. Jiġifieri dan kelb gwida bejn wieħed u ieħor iqum bejn 15 u 25 euro. Hija somma kbira. U tgħidli għala
il-training il-ħin huwa enormi. U l-fatt, u l-riskju li ma jgħaddix kelb, hija tema. Joseph, il-ħin għaddej għanda ħafna mistoqsix namillek jek ma jburtax. L-ewwel semmejt li kellek kelb u kellek kelb gwida u issa qiegħed pet. Ġifri hemm żmien sakemm idum jiġi klassifikat bħala guide dog kelb. Il-każ tiegħi wasal Malta ta' sentej. Undu mandu 14. Kważi għamen 12 sena. Imma ta' il-kelb bħal bniedem u għaw bniedem ta' jiex sabija, design, 80. Mhix kulħadd għandu l-istess ħajja. Imma normali 10 snin kelb, 10 snin jibda jaħseb biex jirtira. Għaliex jibda jisnuja, forsi jaqbdu l-artriter, il-vista ma tibqax li tkun. Allura jibda naħseb biex jibbidnu. Tiegħi dom xejn naħsebha. Għax qalbek u naħseb. Qalbek, u kien għandu jagħtini tajja għal-bżonnijiet. Imma mbagħad meta minnilu assessment biex sena qabel, indunajna li kelb wasal biex jirtira, qiegħed komdu, mistrieħ, u jgħix l-aħħar kumplament ta' ħajtu magħna. Irtirat. Għawd il-pensjoni. Ekku. Joseph, il-ħin li kellna għad-dispożizzjoni tagħna għadda fadal bis 20 minuta li ħin ta' disa, semmejt il-Malta Guide Dogs Foundation, dan l-att verament ġenerus li huma jkopru l-ispejjeż bħala fondazzjoni biex il-guide dog jasal għand min ovvjament għandu bżonnu, hemm mod kif aħna nistgħu nikkontribwixxu nagħtu daqqatit anka forsi finanzjarjament li din il-fondazzjoni? Ċertament, min jixtieq jagħti xi donazzjoni jista' jidħol fil-website. Tajjeb, u jsib l-informazzjoni kollha, maltaguidedogs.org. Jista' jikkuntattjaw lili 79617814 u nkun sta ninterreġihom. Tajjeb ħafna Joseph, grazzi ħafna tal-li inaqat magħna. L-L-Għodwa t-Tajba, l-komplement tal-jum it-tajjeb u ovvjament il-miliet u s-sana t-tajba. Lejnek ukoll.